imut ser Bobby Robson fleta ta' 76 sena. Robson mit wara ta' tija ma' tipi differenti ta' kanċer u kellu jaddi ħames darbiet minn dijanozi tal-kanċer. L-ewel dijanozi sarit l-18 sena ilu. Robson jirnexilu jirkupra mill kanċer b'kuraċ wara sofra minn melanoma, minn tumur fil-pulmun u minn tumur f'moħħu. Robson jibqa mfakkar madwar id-dinja għal mod kif li tim nazzjonali Ingliż sas-semifinali tat-Tazza tad-Dinja tal-1990. Fuq livel ta' klabb, Robson kien maruf għal-ħiliet fil-coaching ma' fulem, għabel l kredenzjali tijaw ma' Ipswich. Fi' 13 sena ma' Ipswich, Robson rebaħ le fejka putta tsa' uefa. Fost timijiet baranin li kowċja, emm il-klabb olandis PSV Eindhoven il-timijiet portugizi ta' Sporting Lisbon u Porto, kifu kol il-tim ta' Barcellona. f'konti derim, Robson kien isegwi mil-qrip l makpajs minn du kien zaħir. Kien l-istess tim ta' Newcastle li maħħom kellu l-ħar importanti fil-karriera, pala plejer kien jilgħab ma' Fulham u West Brom bejn il-ħamsinijiet u s-sittinijiet, lab u kol 20 loba ma' tim nazjonali Inglis iżda stabilixxa ruħu meta qalle pal coaching u kien meqjus bħala wieħed mill-akbar managers tal-logħba tal-futbol. L-aħħar dera pubblika tiegħu kienet fl-logħba l li saret f'St James Park nar il-ħadd li għadda u li għalija kien hemm attendenza ta' 30 elf ruħ. Robson kien miżewweġ lill-qelis u kellu tlet tfal u għamiet fir-residenza tiegħu stess il-ġimgħa filgħodu. Il-funeral se jsir fil-privat li mistenni jattendu il-qraba bis. Aktar tard se jsir funzjoni li għalija mistenni jattendu il ħbib u l-kollegi tiegħu.